Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil għamel ċar ħafna ħsieb tiegħu li jieqpa fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Busuttil għamel dan waqt żjara fis-sala tal-att tal-voti 3 filgħodu, akkumpanjat mill-Viċi Kapijiet Beppe Fenekadami u Mario De Marco. It-tweġiba tiegħi huwa li issa huwa l-mument li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn lil dawk in-nies li huma determinati, illi ma jaqtawx qalbhom, illi ma jaħarbux meta l-partit għandu bżonnhom. Huwa normali illi meta wieħed ikollu riżultat diżappuntanti jista' jaqta' qalbu, jista' jibża, jista' jirrabja. Però r-risposta tagħna hi ejja nibqgħu determinati, ejja ma naqtawx qalbna. We are not for turning. Minkejja r-riżultat diżappuntanti Simon Busuttil għalli hu mhux se jaħrab u se jkompli bil-proġett li permezz tiegħu irid jibni l-Partit Nazzjonalista. Busuttil qal il-Partit Nazzjonalista għandu triq għat-tela u sostna li dawk li jħobbu l-partit ma jaqtawx qalbhom. Qalli l-ikbar ħsara li tista' ssir hija li n-nies jitilqu mill-Partit Nazzjonalista fil-mument li l-iktar għandu bżonnhom. Skont Busuttil, il-frott qatt irid jikber. Allura, inutli wieħed jipprova jieħu l-frott minn xi ħaġa li għadha żerrija. Inutli wieħed jipprova jaffeċ pjanta li għadha żgħira. Aħna rridu mhux biss iż-żerrija niżrawha kif diġà għamilna, imma rridu nindukrawha sakemm tikber issir pjanta, issir siġra u mbagħad tagħti l-frott. Mistoqsi jekk il-Partit Nazzjonalista hux se jagħmel rapport tat-telfa wara telfa b'iktar minn 30,000 vot, Simon Busuttil wieġeb fin-negattiv. Le, din mhix elezzjoni ġenerali u allura naħseb li jkun żball li inti tqabbilha ma' elezzjoni ġenerali. Din hija elezzjoni li ġiet sena wara l-elezzjoni ġenerali huwa ċar illi min ivvota lil Partit Laburista s-sena li għaddiet reġa' irriafferma